Isbatax il-ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel Ari. Ari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien ġi għand Eliżew raġel minn Bal Salisa u ġib lir-raġel ta' Alla ħobż tal-bikri. 20 ħobża tax-xajr. U żbul mimli b'qamħ ġdid. Eliżew qallu: Għatihom lin-nies ħajjiklu. Imma l-qaddej tiegħu wieġeb. Kif nista' nqassam dawn lill-mitruħ? Reġa' qallu Eliżew: Għati lin-nies ħajjiklu. Għax dan jgħid il-mulej, mhux biss jieklu, imma jifdal ukoll. Dak qasmilhom u huma kielu u kienet fadal minnhom bħalma qal il-mulej. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tagħtina. Kull ma għamilt irodlok ħajr, mulej, iberkuk il-ħbib tijak kolla, il-sebħ tas-saltna tijak ixandru, fuq il-seta tijak jitkelmu. Iftaħ idek, mulej, ferraħna bil-ġid li tagħtina. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk, mulej, u inti tagħtihom l-ikel f'waqtu. Int tiftaħ idek. U xabba l-kulħadd bil-ġid. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tagħtina. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Iftaħ idek mulej, ferraħna bil-ġid li tagħtina. It-tieni Ari. Ari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġiġkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta tas-slim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Profeta kbir għam fostna u għalla żar il-poplu tiegħu. Ari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien
Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu telaq lejn l-għoljiet u qagħad hemm bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien qrib l-għid, il-festa tal-lut. Ġesu refa' għajnejh lemaħ kotra ta' nies ġejja lejh u qal lil Filippu: Minnejn nixtru l-ħobs biex dawn ikollhom x'jieklu? Dan qalulu biex jippruvah, għaliex hu kien jaf x'sa jagħmel. Filippu wieġbu: 200 dinar ħobs ma jkunux biżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu, Indri, hu Ximun Petru, qallu: Hawn tfajjel li għandu 5 ħobżiet tax-xajr u 2 ħutit żgħar. Imma dawn x'in huma għal daqshekk nies? Ġesu qal: Qiegħdu n-nies bil-qiegħda. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet, ratt il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u mlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom in-nies mill-5 ħobżiet tax-xajr wara li kienu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li għamel Ġesu qalu: Dan u tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu, meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jaħduh bil-fors biex jagħmluh sultan, reġa' warrab waħdu lejn l-għoljiet. Il-kelma tal-mulej tifhir lilek, Kristu.